Fuq inizjattiva tal-Ministeru għall-Intrapriża u l-Kamra tal-Kummerċ flimkien mal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja ġiet varata sensiela ta' lezzjonijiet għan-negozji tal-familja. Dan it-taħriġ se jibda f'nofs dan ix-xahar u se jibqa' għaddej sal-aħħar ta' Lulju bilan li jsiru iżjed professjonali. Il-Ministru responsabbli mill-intrapriża Mirjam Dalli qalet li dawn l-intrapriżi huma fost l-aktar b'saħħithom f'pajjiżna u li din l-inizjattiva se tkompli issaħħaħ lil dan is-settur. Hija qalet li bis-saħħa ta' dan it-taħriġ in-negozji kemm dawk b'esperjenza kif ukoll dawk li huma ġodda se jkollhom gwida utli. F'pajjiż bħal tagħna il-businesses tal-familja huma naħseb l-ikbar ammont ta' businesses li għandna. Għandek ħafna minnhom li għandhom riżorsi limitati u f'sitwazzjoni fejn int għandek ċertu sfidi internazzjonali b'mod partikolari pereżempju qegħdin nitkellmu dwar il-konflitt tar-Russja fuq l-Ukrajna, irridu li nkunu qegħdin nagħtu t-taħriġ neċessarju lil dawn il-businesses tal-familja biex jibqgħu kompetittivi. Ir-regolatur tal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja Joe Gerada qal li dan l-uffiċċju bis-sosten tal-Malta Enterprise qed jgħin lin-negozji billi jiggarantixxi s-sosten li għandhom bżonn u qal li dawn in-negozji baqgħu reżiljenti matul il-pandemija u issa hemm bżonn li jkomplu jissaħħu. Joe Gerada spjega kif dan it-taħriġ se jingħata bla ħlas u se jinkludi suġġetti importanti ħafna għan-negozji. Ħankunu qegħdin nindirizzaw suġġetti li huma importantissimi għan-negozju tal-familja. Pereżempju, issues ta' governanza, ta' strutturi varji li joperaw taħtom in-negozju tal-familja, kif ukoll issues ta' suċċessjoni, kif wieħed jippjana għal dik is-suċċessjoni sabiex fil-ħajja tan-negozju u fil-ħajja tal-fundaturi ta' dak in-negozju u l-membri li huma essenzjali għal dak in-negozju nkunu qed nippreparaw sabiex ngħaddu dak in-negozju lill-ġenerazzjonijiet li jmiss. Silvan Mifsud li qed jieħu ħsieb dan it-taħriġ qal il-maġġoranza tan-negozji Maltin huma żgħar u medji. Semma kif bħalissa dawn qed jgħaddu minn diversi sfidi wara id-daqqa tal-pandemija u bl-isfidi internazzjonali oħrajn. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb qalet li n-negozji tal-familji huma parti sostanzjali mill-ekonomija u din l-opportunità se tkompli issaħħaħ l-ekonomija f'pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia qal li din l-inizjattiva se tassisti lin-negozji u tkompli ssaħħaħhom.